L-attakki minn partitarji nazzjonalisti mhumiex ser jintimidaw lill-Gvern u dan ser jibqa' dej b'ħidmietu biktar iffukar. Saħaq dan id-Deputat Prim Ministru Louis Grech li fid-diskors tiegħu fit-tmiem tat-tieni sessjoni plenarja tal-Konferenza Ġenerali Annwali Laburista faħħar l-għaqda li hemm fil-Partit Laburista, għaqda li tibqa' dejjem fundamentali u essenzjali biex il-partit u l-Gvern jibqgħu jimxu l quddiem. Waħda mill-affarijiet li laqtitni f'dil konferenza hija il-fatt illi il-Partit Nazzjonalista kien qed jistenna li konna konferenza b'delegati li huma għajjenin, demoralizzati, mentri fil-fatt l-esperjenza tagħna f'dil konferenza li kellna delegati li huma mimlijin b'enerġija, b'entużjażmu, l-iktar ħaġa li hija importanti hemm l-għaqda. Din hija essenzjali, din hija fondamentali. Grech saħaq ukoll l-importanza li l-Gvern jindirizza anke mumenti diffiċli li jkun għaddej minnhom u li l-Gvern ikun realistiku. Gvern li jrid ikompli juri li huwa differenti minn amministrazzjonijiet nazzjonalisti li ma kinux konxi tar-realtà li kienu qegħdin jgħixu fiha. Dan huwa Gvern li huwa konxju tar-realtajiet li qed jaffaċċja l-poplu Malti u li jindirizza l-iżbalji biex iċ-ċittadini Maltin u Għawċin jarfu li huwa Gvern viċin tan-nies. Gvern li fit 3 snin diġà wettaq 76% tal-proposti tal-manifest elettorali. Jekk iridu nkunu veru nagħtu kontribut lil partit tagħna, irridu nkunu realistiċi wkoll, irridu ngħidu nagħmlu eżami ta' dawk tant affarijiet li għamilna tajbin, ma anki eżami wkoll fejn aħna rridu nkunu konxi fejn rridu nirranġaw. Il-fiduċja taċ-ċittadini ma tinxtarax iżda trid taħdem għaliha kuljum u dan ser ikun il-motivazzjoni għall-Gvern Laburista fis-snin li ġejjin biex iżomm ir-reputazzjoni bħala Gvern kredibbli u determinat li jrid soċjetà aħjar. Gvern li jħares il quddiem biex il-ħidmiet tal-lum isarfu f'pajjiż aktar f'saħħtu. Aħna nammettu li żbaljajna kultant għamilna ħafna ġid, però s-saħħa tagħna bħala partit politiku fil-Gvern minn dejjem hekk konna u dik li għamilna b'saħħitna u differenti li aħna ngħidu meta żbaljajna, fil-verità dik ittik is-saħħa. Grech temm id-diskors tiegħu billi qal li l-Partit Laburista ser ikompli l-ħidma tiegħu lejn pajjiż li qiegħed kontinwament jinbidel biex dan jibqa' gvern u partit li jagħmel differenza. Il-konklużjoni tiegħi hija li għandna ikonna l-kuraġġ, ħanimxu ħankomplu nbidlu, ħankomplu għaddejjin fil-vjaġġ tal-bidla ta' riformi li qed nagħmlu, ħankomplu nwettqu aktar mill-li qatt wettaqna qabel, nemnu li aħna kapaċi li anke meta niġu sentej u nofs oħra l-elezzjoni ħankunu partit b'saħħtu, ħajkun hemm l-għaqda li hija essenzjali biex aħna niffaċċjaw l-isfidi li għandna biex nibqgħu hemm fil-Gvern biex verament naħallu legat ta' soċjetà aħjar għal pajjiżna. Nirringrazzjakom.